Fil-ġimgħa li kien hemm id-dibattitu bejn il-mexxejja politiċi fl-Università ta' Malta, il-Prim Ministru Robert Abela saħħaħ il-fiduċja u żieda fuq il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Żewġ sħarriġiet, wieħed tal-Malta Today u ieħor tal-istatistiku Dr. Vincent Marmara, ippubblikat fuq it-Torċa u rew fiduċja b'saħħitha f'Robert Abela. Il-Malta Today rapportat li d-distak fil-fiduċja bejn Abela u Grech telqa għal 14%, żieda ta' perċentwal fuq l-istħarriġ ta' ġimgħa qabel. Dan fil-waqt li l-istħarriġ ta' Torċa wara li l-mexxej Laburista huwa fdat b'20.1% iżjed mill-kap nazzjonalista. L-istudju ta' Marmara jisħaq li għad hemm konsistenza fil-fiduċja li gawdi l-Prim Ministru. Skont il-Malta Today, Robert Abela huwa fdat iżjed minn Bernard Grech f'kull kategorija ta' età u fi kważi f'kull reġjun f'pajjiżna. Meta niġu għal partiti politiċi, il-Malta Today tirrapporta distak ta' 8% bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista, filwaqt li t-Torċa tajt li hemm distak ta' 12.8%. L-istħarriġiet jinnutaw li għad hemm parti mill-elettorat li għadu irid jiddeċiedi. L-istħarriġ ta' Torċa sar fost 1800 ruħ.